Jekk issir elezzjoni ġenerali għada, 13.9% tal-elettorat għadu ma jafx lil min se jivvota u 10.4% qed jgħidu li mhux se jivvotaw. L-aħħar survey tal-Malta Today li sar bejn il-5 u 12 ta' Jannar u li kien ippubblikat il-ħadd juri li l-Partit Nazzjonalista għadu l-underdog u li l-Partit Laburista igawdi vantaġġ. Skont is-survey, il-Partit Nazzjonalista għandu maġġoranza fost żgħażagħ b'edukazzjoni terzjarja, fost nies li jgħixu fiż-żona ta' Taslima, Gżira u San Ġiljan, kif ukoll fost l-elettorat li jgħix fil-punent ta' Malta. Robert Abela ħadaqqa ta' 4 punti perċentwali mill-aħħar survey. Dan l-istħarriġ sar fost 647 persuna f'Malta u f'Għawdex u l-marġini ta' żball f'dawn in-numri huwa stmat madwar 4.2%. Bernard Gregg żamm in-numri li kellu fl-aħħar survey u f'dak li għandu x'jaqsam trust rating, il-kap tal-Partit Nazzjonalista issa għandu l-fiduċja ta' 26% tal-elettorat, ftit iktar minn 21% saħ u mal-Malta Today li m'għandhomx preferenza bejn Robert Abela u Bernard Gregg, filwaqt li 5.6% ma jafux lil min l-iktar jafdaw. Id-daqqa li ħa il-Prim Ministru jista' jkun hija dovuta għat-taħwit li nħoloq viżavi miżuri tal-pandemija, il-fatt li pajjiżna reġa' tilef il-kontroll tal-mewġ, l-iskandli fil-gvern li ma jaqtaw xejn fosthom dak li ġara b'Justin Caruana u b'Chief of Staff ta' Chris Ferne, kif ukoll in-nuqqas ta' deċiżjonijiet tal-Prim Ministru. L-istess Prim Ministru li ħada drawwa jistaħba mill-medja u li ftit li xejn qed ikun suġġett għal mistoqsijiet importanti li qed jibqgħu mhux imwieġba. Robert Abela li sar jidher biss f'avvenimenti tal-Partit Laburista fuq l-istazzjonijiet One fejn fl-aħħar sigħat saħansitra saħaq li f'dawn is-sentejn ma kellniex episodju wieħed ta' governanza ħażina taħt it-tmexxija tiegħu. L-istess tmexxija li waslet għal skandlu wara ieħor fil-kabinet fosthom ta' Justin Caruana, Rosien Cutajar, Edward Zammit Lewis, Carmelo Abela, Chris Ferne u oħrajn, sentejn li fihom baqa' ċas quddiem l-iskandlu tal-Electrogas, il-beħ tal-isptarijiet, l-oli tal-ħajja u s-serq fil-kontijiet tad-dawl.